Il-qtuħ tal-enep ivarja, inkluż f'Malta bejn in-naħa t'isfel u n-naħa ta' fuq. Għax Malta tinsab fin-naħa t'isfel tal-Ewropa, f'pajjiżna, il-vendemmja l-ewwel li tibda. L-aktar ħaġa importanti f'dan l-istadju, id-data ta' meta jinqata' l-enep, għaliex din tista' tiddetermina imbit tajjeb minn wieħed ħażin. Il-maturazzjoni, jiġifieri il-punt importanti meta jinqata' l-enep, jiddependi mill-livell ta' zokkor naturali tal-enep u il-livell tal-aċidu. Kmieni fl-istaġun l-enep ikun qares għaliex il-livell ta' zokkor ikun baxx u tal-aċtu jkun għoli. Iżda aktar ma jersaq iż-żmien, il-livell ta' zokkor jitla' fil-waqt li tal-aċtu jinżel. U hemmhekk hemm il-punto kritiku għal kull winemaker fid-dinja li jiddeċiedi meta huwa il-punt u dan jvarja bi ftit ġranet, il-punt importanti meta għandu jinqata' l-enep. Żorna lis-Sur George Delicata fil-fabbrika li huwa jmexxi fl-ewwel jum tal-vendemmja, jiġifieri l-perjodu li fih jinasar l-enep. F'dan il-perjodu l-kumpanija Delicata tasar mal-miljun kilo enep li jipproduċu kważi 300 bidwi differenti u li bejniethom ikopru 135,000 tonna ta' art. Illum huwa it-8 ta' wissek ma nisbaljax, huwa l-ewwel ġurnata tal-vendemmja għalina għaw Malta, nibqgħu sejrin sal-Vitorja bil-varjetajiet differenti. Aħna għaw Malta nibdew bix-Chardonnay u nispiċċaw l-istaġun bl-eneb indiġeni Malti bil-ġellewża u l-gigantina about viċin il-Vitorja. B'Malta artu klima tajbin ħafna biex l-eneb jibqa' san kapaċi nipproduċu eneb differenti ta' kwalità. Iżda dan ma jfissirx li kollox huwa wartu żgħar għal min jipproduċi l-inbit. Għaliex kif jispjegalna s-Sur Delicata nnifsu, il-kompetizzjoni f'din l-industrija hija qiebsa. Però jiena nħobb ngħid frażi naqra bl-Ingliż, we are competing with confidence. Biex tiċċelebra l-bidu u tmiem tal-ħsad tal-eneb, il-kumpanija Delicata ta' kull sena torganizza id-Delicata Wine Festival u li bħalissa l-preparamenti għalih jinsabu għaddejjin fl-aqwa tagħhom. Il-festival il-Barakka huwa il-11 l-edizzjoni, jibda għada l-Barakka, u mbagħad nittemmu il-vendemmja il-ħsad tal-eneb billi nagħmlu festival għawdex għal-bidu ta' Settembru.